Fl-aħħar snin il-Forzi Armati ta' Malta daħlet proċess ġdid li jridu jgħaddu minnu l-applikanti li jixtuqu jibdew karriera militari. Il-proċess li huwa msejjes fuq il-ħiliet tal-applikant biddel is-sistema li kienet tintuża qabel. Fil-passat l-applikanti kienu jintgħażlu billi jaqraw silta minn gazzetta. It-tmexxija l-ġdida fl-Armata għarfet li dan il-proċess kien jeħtieġ bidla mill-qiegħ u reklut il-ġodda bdew jiġu marbla skont proċess aktar rigorus. Il-logotenent Ingaġġ spjegat kif apparti li jsir test tal-fiżika u mediku, l-applikant irid jagħmel intervista u jgħaddi minn eżerċizzju militari li jinkludi fost oħrajn xi eżerċizzji militari ta' dixxilpina u esperjenza bażika dwar il-ħajja militari qabel jibda r-reklutaġġ. Isiru physical efficiency test, military tasks, interview kif ukoll medical test u da kollox isir f'ġurnata waħda. Bekk naġlu l-proċess min-naħa tagħna flimkien mad-Dipartiment tal-Edukazzjoni. Aktar minn hekk ġiet emendata l-liġi sabiex l-applikant il-ġodda jippreżentaw ukoll il-fedina penali minn barra l-kondotta tal-pulizija biss. Il-fedina penali tinkludi kull rekord kriminali u dettaljat ta' kull persuna, inkluż offiżi li ma jkunux jidhru fuq il-kondotta. Il-logotenent Ingaġġ spjegat li min ikollu każ żgħir bħal xi multa ma jitwaqqafx milli jidħol fl-Armata iżda jingħata twissija sa mill-biduret tal-karriera tiegħu fl-Armata. Il-persuna jibqa' jiġi monitorjat mill-uffiċjali tal-Armata u jekk jerġa' jxellef diffru mal-ġustizzja jitkeċċa immedjatament. Id-differenza li hemm bejn il-fedina penali u l-kondotta li jġib mant il-pulizija hija li aħna bħall-Armata jkollna iktar aċċess għall-informazzjoni fuq l-individwu. Bekk nkunu nafu b'każijiet li jistgħu jkunu minuri li ma jidhux fuq il-kondotta tal-pulizija u anke każijiet li huma maġġuri u li jistgħu iwaffquk milli tidħol fl-Armata. Saħqet li dawn il-bidliet daħlu aktar serjetà fil-proċess ta' kif isir l-ingaġġ fil-Forzi Armati ta' Malta. Idaħħal iktar serjetà aħna bħall-Armata jkollna iktar knowledge, iktar tarif fuq l-individwu jew l-individwa li qed japplikaw. Nkunu nistgħu naċċessaw id-data tagħhom u jkollna iktar history fuq il-persuna fejn tkun għamlet u m'għamlitx ċertu affarijiet. L-ingaġġ fil-Forzi Armati ta' Malta qiegħed isir aktar regolari. Fil-fatt, darbtejn f'sena, l-Armata toħroġ sejħa l-persuni interessati li jibdew karriera f'dan il-korp dixxiplinat. Dan għax l-Armata għandha bżonn persuni ġodda jissieħbu magħha minħabba li ta' kull sena qiegħda titlef membri li spiċċaw mill-Armata wara 25 sena servizz. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.